Is-surplus fil-finanzi pubbliċi ma nissilx bis-sens ta' sodisfazzjon mill-familji li qed igawdu minn bosta skemi mħabbra mill-Gvern, iżda wkoll mir-rappreżentanti tal-imsieħba soċjali u persuni fil-qasam tan-negozju. F'Business Breakfast imtella mill-Partit Laburista l-għada l-Eurostat ħabbar illi Malta għamlet surplus ta' 250 miljun euro. Iċ-Chairman tal-Grupp Chemimart Reginald Fava qal li dan ir-riżultat qed jagħti stampa brillanti ta' pajjiżna barra minn xtutna. Qal li dan jagħti wkoll fiduċja lil dawk li jridu jinvestu u jiftħu in-negozju tagħhom f'Malta. Pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea meta inti tarahom skont id-daqs tagħna lanqas joħolmu biss li jarawh. Dan huwa pożittiv ħafna u ovvjament joħloq konfidenza kbira fil-pajjiż u kif mixi l-pajjiż. Il-kap eżekuttiv tal-Unjoni ħaddiema Maqudin qal li laqa din l-aħbar u sostna li issa il-UHM se tħares il qudiem biex dan il-ġid jitqassam b'mod xieraq lill-poplu. Li inti għandek ekonomija li tagħmel surplus hija dejjem riżultat tajjeb pożittiv li jibda ovvjament ikun qed jattira l-interess. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija l-Iżviluppaturi Sandro Ketkuti qal li s-settur tal-kostruzzjoni se jkompli jkabbar is-surplus. Qal li dan diġà rajnieh wara tħabbira tal-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex li bis-saħħa tiegħu il-proprjetà tal-Awċin se jiżdiedilha l-valur għaliex Għawdex qed jiġbed aktar interess kemm mill-Maltin u anki mill-barranin. Il-barranin, l-investitur barrani, interessat ħafna fil-pajjiż għax appuntu mhux tal-li hawn is-surplus biss tal-li jemmen li l-investiment f'dal pajjiż huwa tangibbli. Huwa xi ħaġa li tista' tmissa li huwa investiment li at the end of the day se jieħu return żgur tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.